Fl-ewwel sitt xhur tas-sena, ir-Reġistru Pubbliku rreġistra 2375 twelli ġdid. 1216 kienu subien u 1159 kienu bniet. F'Malta twieldu 2209 titrabi u f'Għawdex 166. Fl-istess perjodu ġew rreġistrati 2206 mwiet li 202 kienu f'Għawdex. Fiż-żewġ żejjer kienu rreġistrati 956 żwieġ, 871 f'Malta u 85 f'Għawdex. Ir-Reġistru Pubbliku ta' Malta ħareġ aktar minn 40,000 ċertifikat, kważi 20,000 ċertifikat ta' twelid, aktar minn 7,000 ta' żwieġ u aktar minn 13,000 tal-mewt. F'Għawdex inħarġu aktar minn 3,000 ċertifikat. It-taqsima tar-riċerki proċessat aktar minn 113,000 riċerka, waqt li l-Uffiċċju tal-Passaporti f'Malta ħareġ aktar minn 30,000 passaport. Bejn Jannar u Ġunju nħarġu wkoll aktar minn 30,000 karta tal-identità li kważi 1,600 minnhom kienu ġodda. L-Aġenzija Identità qalet li t-taqsima tal-compliance fetħet 300 u investigazzjoni u għalqet 242. Sawru wkoll 122 spezzjoni, 30 aktar mill-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Dawn waslu biex inżammu 112 persuna u għaddew għand il-Pulizija għal iktar investigazzjonijiet u passi legali. It-taqsima għamlet ukoll 371 intervista marbuta mal-Moviment Ħieles u proċessat aktar minn 3,000 talba minn sidin li ma baqgħux jgħixu fir-residenza tagħhom. Wassal biex tneħħew 407 permessi ta' residenza.